Tonna, Karl Cini, Manuel Castagna u Katrin Bondin Carter baqgħu jinżammu arrestati wara li kompliet tinstema l-kumpilazzjoni fil-każ tal-allegat tixħim u frodi. Il-Qorti semet ix-xhieda ta' bosta spetturi differenti involuti biex jagħmlu tfittxija dettaljata fil-każ. Il-Kunstistabbli tal-Pulizija Ritianne Ciantar qalet kif BT International, waħda mill-kumpaniji involuti, kienet tirċievi flus minn 3 persuni differenti f'kont ta' Bank of Valletta ta' aktar minn 36,000 euro. F'kont ieħor kien hemm bosta ċekkijiet depożitati minn kumpaniji u persuni ta' interess. Qalet ukoll kif kumpanija oħra tal-persuni akkużati l-erba trade irċeviet kważi 600,000 euro fi ftit aktar minn perjodu ta' sena. F'din is-seduta semmiet ukoll Katrin Bondin Carter fejn l-ispettur kamilleri illi investiga t-transazzjonijiet għalli din qalet illi kienet sempliċement tobdi l-ordnijiet illi kienu jingħatawla u qatt ma staqsiet għaliex id-dokumenti kienu qegħdin blura. L-avukati ta' Tonna u Karl Cini stqarrew li l-klijenti ma jingħatawx biżejjed ħin biex jagħtu iktar informazzjoni u l-każ qed idur madwar self ta' 100,000 euro illi mhux qed ikun imnut li huwa self iżda ma ġiex ippruvat li huwa xi ħaġa oħra. Min-naħa tiegħu l-avukat ta' Manuel Castagna stqar li Castagna m'għandux rabtiet ma' Adrian Hillman. Il-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem iddikjarati li ma nkissrux id-drittijiet tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja Jorgen Fenek. Il-Qorti qalet li ma nkisirx id-dritt tal-smigħ xieraq meta minħabba l-imxija il-każ ta' Fenek kien ġie sospiż. Id-difiża ta' Fenek dejjem argumentati li nkissru d-drittijiet tiegħu meta dan baqa' jinżamm arrestat u għalhekk twal wisq iż-żmien tal-proċeduri kontra il-klijent tagħha.